Kif wetkom iktar kmieni ħanala il-programm tal-lum ma' Matteus Grasso. Kif inti, Matteus? Thank you ħafna jina tajjeb. Inti tajba wkoll? La edinaw, tajbin. Ħadkelmu fuq ix-xaħam. Ek u vera, eċitanti l-ħaġa, x-xaħam aħna dejjem insemmu fin-negattiv. Eżatt. Hemm xaħam. Mhux hekk, ara pożittiv. 100% mingħajru immutu. Ġifieri qiegħed hemm biex iżommna sħan, pereżempju f'jiem ta' kesħa, da maġnana kieku qegħdin aħna f'xi North Pole. Tajjeb, dak iż-żmien speċjalment fl-antik ma tantx kellhom xilbsu, kieku ma kellhom xaħam kienu jmutu. Għax mingħajr ix-xaħam il-ġilda tagħna vera tkun irqiqa. Mhux hekk apparti, m'għandniex qisu riserva tajjeb ta' enerġija għal mumenti li jkollna bżonn. Jkollok xlaf handles u hekk. Xlaf handles. ċertu punt hemm il-pożittiv hemm il-negattiv insomma. Il-ħaġa hi, il-bużilli si illi rridu ħafna nies iridu xaħam. Kieku nistgħu nagħmlu ġisimna plastisin biex xaħam niftfawh post. Imma hawn min għandu ħafna xaħam. Mhux xorta ejja ngħidu mhux healthy, ma xorta fit, physically fit. Eżatt, pereżempju jiġu f'moħħi ir-wrestlers tas-sumo. Ġifieri daw kulħadd jaf jew għal ma jafx huma naħseb l-iktar nies kbar bħala sportivi li jeżistu. Imma għax huma jagħmlu exercise regolari ħafna. U exercise esagerati, ġifieri dawk jagħmlu ma' 3 sigħat 4 kuljum. Stef, tgħidli x'għamlu jiġru? Lek, se tassumi. Jagħmlu wrestling, dak ir-wrestling l-istil tagħhom. Għax huma attivi fej ix-xaħam tagħhom jiġi storjat u tip ta' xaħam huwa differenti minn persuna obeżi illi ma tiċċaqlax. Mela hemm saying u tajjeb ħafna nibdew bih bl-Ingliż illi huwa dan. Mhux bl-Ingliż bil-Malti ħanajdu. Aħjar tkun overweight u fit, ġifieri qed tiċċaqlaq milli normal weight u ma tiċċaqlaqx. Mela dika number 1. Għas-saħħa primarjament. Weħlet l-kelma. Għax għaddera ovvjament dak huwa suġġett ieħor, imma għas-saħħa number 1. Issa, apparti minn hekk, affarijiet interessanti ħafna wkoll. Li jiżdied ix-xaħam mhijiex kwistjoni ta' kemm niekol kaloriji l-aktar, tajjeb, imma minn fejn ġejjin dawk il-kaloriji. Mela biex nivvinta eżempju. Is-saturates u non-saturates? Le, ma npoġġilek hekk. Jekk hux pereżempju proteini, karboidrati, eċetera. Mela raġajjin. Jekk jiena ħadd platt ta' ġin u ftit kapuljat, tajjeb, illi b'kollox jammontaw għal 1500 kalorija, pereżempju, u nikkumparhom ma' biċċa ċikin, laħam, ħuta mhux ħażin u daqsxejn ħaxix mhux ħażin, illi wkoll huma 1500 kalorija, kif jinħadmu ġo ġismi, waqt illi il-proteini u il-fiber tal-ħaxix inħadem b'mod iktar effiċjenti mela ħafna minnu ma ġiex storjat bħala xaħam, il-carbohydrates, l-aġin, jekkux patata, ħafna qar minn hekk, xi donut, xi deżerta, eċetera, ħafna minnu jinżamm. Mela għalhekk huwa periklu sa ċertu punt li dak li jkun jiffissa biss fuq il-kaloriji, għax inti il-kwalità tal-ikel hija ħafna iktar importanti minn kemm fih kaloriji l-oġġett. Mela allura nwafqek ftit li tikollha ġin ħażin. Laqgħa xejn hemm kont se nasal. Mhuwiex il-problema tal-carbohydrates, il-problema hija jekk il-carbohydrates ikunu parti sostanzjali mid-dieta ta' dak li jkun. Ġifieri ħanerġa' ngħid l-istess eżempju. Jiena nista' nikol xorta 2000 kalorija kuljum, imma jekk dawk l-2000 darba qed nifukhom l-aktar fuq proteini u fuq xaħmijiet tajbin. U bil-wisq anqas fuq il-karboidrati, hemmhekk ħanara riżultati anka jekk ma nnaqqas kif qed ngħidu mill-kaloriji li qed nikol kollox. Mela dika importanti wkoll. Issa, li aħna anka nidraw nixxarbu bil-makiesaħ, pereżempju nomu fil-makiesaħ. Jew nieħdu shower. Li għandu ħafna benefiċċju anke għaċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Għal ħafna. Li għamlu pereżempju f'ċertu postijiet fl-East illi anka jinżlu jowmu naf fil-Christmas jew fin-New Year, insomma, dik tajba s-saħħa u tajba wkoll biex jimmetabolizzalek ix-xaħam. Jiġifieri mhux vera li nieħdu rieħ u taqbadna ċmajra u bronkiter u dawn l-affarijiet. Le, ħafna. Ħafna mit. Teoriji, eżatt. Jiġifieri aħna li ta' spiss nomu jew nixxarbu bil-makiesaħ ukoll li sibu illi jimmetabolizzar xi ħaġa interessanti. Issa, l-eżerċizzju għalfejn huwa daqshekk famuż. Għax jaħraq li x-xaħam biss? Le. Għax apparti li jaħraq ix-xaħam, jgħin li l-ġisem biex jerġa' ma jrabbix xaħam.
Ġifieri, jekk nikkumparaw persuna li tagħmel dieta biss, jew li toqgħod attenta x'tikol biss. Mingħajr eżerċizzju. Mingħajr eżerċizzju, ma' persuna li toqgħod attenta tażel l-ikel u tagħmel l-eżerċizzju hemm baħar jikkumbatti. Mhux fid-dera biss, dak li jkun taraħ iktar toned, aktar għandu enerġija, aktar forsi pożittiv, aktar hyper il-kelma, però anka xi jkun qed jiġri minn ġewwa. L-storage ħajkun ħafna anqas meta aħna qegħdin nagħmlu l-exercise apparti l-ikel. Kien hemm xi punti oħrajn, battomlok ħanitolbok tara